Sor Filomena għandha 89 sena. Moħħa m'għadux li kien. Imma kif semmew ismu għajnija berqithom dum benit. Imma nafx finu. M'għandi ebda informazzjoni dwaru. Naf li l-om ejjeċ 50 sena. Hekk qaluli. Skont Sor Filomena kien joqgħod ir-raħal. Imma ma tiftakarx kien jagħmel jew x'kien. Insomma. L-aħjar l-monument. Sinjal li kien xi benefattur. Jew xi eroj. Taf kemm qed jiġbru flus għal dan il-proġett hux. Sal-lotterija għamlu. Kulħadd xort iħdum benit. Għal-Brambotti ma raqgħet jiġbru l-flus. Imma l-istatu ta' San Andrea ħadd ma jagħti każ. Rifka sħiħa minni. Għalli biex ma nkomplix nħalli n-nies jgħidu bija. Xi ħadd mar jimlih għalina mid-dera għax bil-kemm ma riċejli li m'għandux bżonni jekk taraw. Fil-każ tikkonfondi xejn, aqbad wejġek u itlaq. Fejn trid nimmur? Issa kelli appartament laqtu. Id-dar tiegħek kbira biżżejjed. Ejju qatt miegħek. Wekk kemm nagħmel biex iżjiedu iżjed idjom biex jgħidu. Il-pulizija għadhom ma sabux minn kisra dik l-istatwa. Ma tħoċ tinkwieta ta' dik l-istatwa terġa' ssir. Bil-ħaq, ha? U biljett. Jien m'għandix flus għall-lotteriji dum benit. U le għada u pippa ta' jom li bxejn. Hemm 10,000 lira fi premju. U premju sorpriża. Għabla bxejn ma ngħidlekx lef. Nsibx nagħmel bihom 10,000 lira. Il-ħadhom benit, in-nepputija sellet għalik. L-oħra sar minn ngħid. L-oħra jla dik tet kienet terqed l-Ingilterra ma' Johnny Bumble, dak il-Greyfish. Naf li ngħidlek xi ħaġa oħra dum benit. Inti taf li Giovanna għandu ċavettaw? Iva naf. Kellimtu diġà. Naf, sor, naf. Vera. ċkej kemm beritu, kif hemm? Raqat, imnalla taċet jitqarqaċ mielu issa. Ma tifx tot, għaliex jixbaħ il-missieru. Issa, dek tidher ġmielek int. Issa għandi 6 xhur. Hija benit mhux hawn. Le, għadu ma ġiex. Is-soltu dak hu jqara, għaddes jgħaddi sal-uffiċċju mbagħad imur iżur l-anzjani. Kombinazzjoni nfittex lilu ġejta. Taf li qatt ma tlek xejn Serafina u nafx ma rajt. U llum inti xebba u ħadd m'għandu għalfejn qed jindaħallek. Imma la hija Beniti ġilura, Ġovan m'għandux għalfejn joqgħod ġejju sejjer bħal qabel. Qegħdin nilagħbu man-nar l-aħwa u se nimħarru. U taċċi Bob Salf. Is-sur Pippo jaf x'inhu jagħmel tax. Nejta hija jien, qatt ma smajtih. Imma l-assur skopriħ biex tiqgħu monument. Nagħmlu monument. Monument kif jixraq u fl-iktar post prominenti tar-raħal, il-pjazza. Meta għandu jesa sur Pippo? Mara s-sibt hawn sajru. U ħanajdilkom, ħajkollna biex niftaħu. Ħala mistieta speċjali ħajkollna waħed mid-discendenti tiegħu. U Don Bennett, x'qal? Sissa di ma tajtux dettalji. Ma tajsel il-waqt ngħidu. Imma serfu magħhom. Problemi mhux se jkun hemm. Ħalli nara nsibu l-uffiċċju u l-knisja mela. Xi kultant donni jerġa' jibdili. Ma tafx fejn int miegħu dal-bniedem. Aħsibha sew. Jien nafu min jafu aktar minni l-istess ħaġa bħali jgħidlek. Dak għarus is-sena kollha, imma żwieġ qatt. Isma', x'inhi di kwistjoni ta' Brambotti? Tiftaħ li x'kotba. Dejjem jara x'ivvinta. Banet, festi, monumenti. Issa l-Partit Komunista. Fejn qabel qatt ma kien jiċċaqlaq mir-raħal, dal-aħħar ġew sejjer sqallija u minn hemm fil-ġeddin tal-monument. Ħanaraw xeru Juda Brambotti. Għalhekk ġejt hawn, jinkellmek waħdek. Sakemm ma jinqala xi ħadd, imma ma nafx għaliex. Qalbi qed teħberni. Li ħadd daħħalni xi basla. U lex, basla ma darax, kol maridek iżommu għal ftit ġranet, sal-jum tal-festa, sakemm intella fuq il-pedestal. Isma', int rajtu il-pedestal li bnejna? Rajtu. Sabiħ. Ma naħseb li ħadaħla u konġestjoni ta' traffiku. Diġà ħsibta hekk. Il-triq sallu għal-wej. Ħalli fidejja f'dawn l-affarijiet. L-importanti li żommu sa dakinhar int. Inti salib tiegħi taf.
Mini ġo s-labra. Għadden tijak? Il-lotterija biex il-lotterija. Il-lotterija se ssir dak nhar stess. Il-biljetti kollha nbiegħu. Issa xtaqt forsi nitolbok biex iżgħir. Ieħor? Ħajja. Taf li dik il-nhar se jkollna mistrien speċjali biex jikxef il-monument u mbagħad tagħmel it-berikint wara. L-ewwel forsi taf int żomm il-qott ftit ġranet miegħek. Ja. Mhux biżgħet ħanżommok l-istatu għajin. ħanżomm dal-mistrien ukoll. X'ħanżomm mhux għandek inta. Hu s-soma tarax b'mara b'tibel deżenti u b'tarbija oħra ġejja. Għandek dun berit. Ma jsibx kiel. Wenzu żewġi u inti hija. U tallabtuni bejn żewġ ħallelin. Jekk ħallil żewġek jiena qatt ma kont ħallil. U lej mhux qed ngħidlek li inti ħallil il-kelma ġipek. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk bil-ġlied. Ġlied żewġek għalu tax. Qatt ma messu jaċċetta li jkun ura l-kariga li kien taw lili. Kien żball minn naħa tiegħek li mort iddeffess fil-kumitat u taf li hemmhekk mhux postok. Issa jiena qed nipprova nirranġalek mal-membri tal-gażin tas-seqer. Issa hekk inti trid. Huma lesti li ma kkontestawx il-ħatra ta' President. Insomma, xritt. Xritt, ġejna naraw, titu. Għalhekk hu premju sorpriża, laqqas istess ma nafx ilu, ħajbatulna xi fribtan misqallija. Immi b'titrambata. Terbaħ rigal żommu l-ġemma sabajna fien, meta terbaħ rigal żommu kollox. Obbligat li jżommu għal-ġimgħa sħiħa kollha kemm hi. Daqshekk biss naf jien. Min jaf forsi huwa xi xogħol artistiku imprezzabbli. U jkunu lura dak li jkun jżommu ġimgħa d-dar tiegħu. Hija forsi xi pittura jew xi statwa antika. Ħanajdu aħna bħal l-istatwa ta' San Andrea. Dun Benit. Se nerġgħu nibdew fuq San Andrea? Qatt ma żaret sur Sintu. Dak nabinajt. Dak minħabba li l-pulizija għadha d-dejja bl-investigazzjonijiet. Ma nies li jafu minkissera u minn farraka, u mbagħad tiġi ordnata statwa oħra l-ġdid. Mhux għal xi ħaġa taf. Imma kieku kont sintku serju u tal-affarijiet tiegħek, kont naraqlas tal-pulizija għax kulħadd jaf ta' min kien it-trakk. Ta' żgur kulħadd jaf. Taf ma nafux min saraq it-trakk. Tajjeb ngħidu mela li dak it-trakk dakinhar kienet iġor il-murtali tal-Każil Aħmar. Isma', inti trid tinsinwa. Oħti kienet tispiċċa armla sur Sintku. Inti trid tgħid li kelli x'aqsam fiha il-biċċa. Ma semmejx ismijiet jien. Issa konna għaddejn tajjeb tal-familja waħda. U vera ġiliet l-ewwel ma tal-aħwa hu. U jien terġgħu tgħid iżewweġ il-Wenzu bil-pattu l-kundizzjoni li ġnoqogħdu miegħek. Issa neduha kif inhi. Inti tikber qiegħed ħin. Il-bambin ixxif lil sini għal ħares qatt jiġi xi ħadd jgħid li ma rawx barra. Niġi niskassaw il-bieb u nsibu kemm. Samla. Issa ta' twisq imma tafx. Mela sewwa smajt. X'isma'? Issa tiżżewweġ. Min għalek? Nissa qalli minn qalli. Istinti xraqlek, kellek tant nisa jiġri warajk. Sertiħu mara miż-żewġa b'żewġ tfal. U żewġ titfal li kemm id-darba pruvat toħroġ magħhom. Għalax intajt fuq etax. U hija Ġovan laqqas li ma nafekx. Miftemin mela, parti mill-flus sa jinġabru sa jmorru biex issir l-istatwa ta' San Andrea u titpoġġa bejn kienet qabel ma saret ħin. Kolla sew. Statwa oħra joqqotna fir-raħel. Sansiru jiżna l-ġenna b'dawn l-istatwi kollha u l-qaddis il-għandna. Kolla sew ta' kif imorru għand l-iskultur u l-ardna oħra. Suor Roberta ħadu gost dill-istatwa ta' San Andrea għax issa sa terġa' tibda tarafa ċ-ċata tal-konvent. Is-Sor Roberta ddaħħalix. Kellu bżonna ma oħra bħala dik mara qaddisa. Naqbel miegħek perfettament. Għax dan raħal li f'qaddes tal-ġebel m'hawnx. U issa ħajkollna qaddis ieħor Brambotti. Nittama li dan mhux xitan rajtu minn qiegħ l-infern. Insomma, għadna lanqas lissa nara jistax. U kemm dan niqeżżu Benit. Kont torqod hemm ukoll xi kultant. X'inhu? Mhux tassew tax. Veru ġieli t-tardja ċerti għax ikun hemm ħafna xogħol imma li qattem gitba ta' xogħol taf minn il-vinta. Nemnek.
Fertajdli. Wensu l-esti tolbok skuża. Issa, ma għax bizzejja kontra tiegħi. Għarri ma interessani xqal, u għasru din kun naf, għax bajda l-ġlit miegħu jien. Tom issa ma xtrajtu id-dar. Xtrajna, nikru qegħdin. U bil-flus qed inħallsu għal-kera, konna nikru palazz, mhux dik il-gabu balanna. Sir sargazin ta' seħel. Iċ-ċwievet ta' fejn huma inti. Meti ġobkom, id-dar tiegħi, da' skiku tagħkom mhux. Nħalli jiżewweġ il-dik. Hekk trid kieku? Isma' kontant moħħu jaħseb bħal ta' tfalta. Ma nafx meta beda jaħseb għal-età tiegħu hija hi. Raġel sew kemm tridu, imma mara ddawru fuq subajja kif tritija. Nedu, qatt ma kien dilettant ta' xejta. Nisa biss somru żmienu. Imma m'għandux difetti biski, la jħobb jixrob, la jħobb jilagħbhom, żewġ kapriċċi biss tagħmel f'ħajtu dak. Mars qallija u ġita Ruma. Netta, ejja ma niġġildux. Min hemm beda l-inkwil ġo każin. Tiegħu ġitu b'xejn. Ma kien jixraqlu għal kemm ħadem. Ħadd ma kien kapaċi jiġbor dak in-nies kollha li ġabaru. Ħadd ma prova reġa'. Ma saret ġid oħra sa frattant. Għax s-saħad l-ċaħet ta' Durbani ġeja ġaban. Idħol, sur. Hawnhekk hija Durbani? Bħalissa mhux hawnhekk. Kemm nagħmel konoxxenza tiegħu. Ġejt apposta minn Ruma. Da żgur, għalli li kellek tasal. Idħol, poġġi. Poġġi bil-enta. ħanġiblek naqra mbit mill-li jħobb Dumbenit. Nizik ħajja. Naħseb li ġejt għal-festa u, għax għal-festi tal-abelom xalta. Għaluli, Iva, festi s-sena kollha. Maruf dar raħal. Joħol u il-festi. Grazzi. Jiena Serafina. Għabel konseftura miegħu ta' ma issa jisni joħtu ta' kont miżewġa l-ħoħ imma Dumbenit kien ġabli l-annullament. Nafu koll, Iva. Da kollox jaf. Waħdek? Waħdi, Iva. Sinjura, ma ġibtix miegħek? Minix mizzewġ. Isma, memx jizballux, għawni joqod Dumbenit. Joqod da skur, Dumbenit. Ħuġi zalla li mizzewġa s-sor Pippo Sintku. Insomma, inti iktar tafu naħseb bħala president tal-Kazin l-Aħmaru. Għandi t-tarif kollu dwaru. Marru għall-istatwa ta' u żgur illum kellha tasal il-monument ta' Brambotti. U sa dakinhar tal-festa għaw san żommuh. Għaw? Mela. Fid-dar ta' Dumbenit? Mela. Għadek ma tafx kemmu Ferħan Dumbenit. Ferħan għax ħajżomm il-Brambotti għandu. Insomma, użiet Ferħan li se ospitalinek, sinjur. Din ma konx naħbija. Fuq il-monument, naf. Nafu kolli kellu jasal il-lum. Fuq l-istess aeroplan wasalna. Ħanħallik minuta ta' permetti li biex imur niftaħ it-tieqa tal-kamra tiegħek biex niċċirkola lek l-arja ta'. Jaf jixrob Dumbenit. Pronto? Għadni kif wasalt. Id-dar tiegħu jgħid, u mid-der għandu dar mill-isbaħ. Għadni ma dortis issa. Il-monument wasal ukoll. U sal-jum il-festa se jinżamm hawnhekk fid-dar ta' Dumbenit. Mill-istajt nifhem qegħdin jistennew xi mistieden speċjali. Hekk nagħmlu. Ħalli fili. Rapport id-dettaljat.
titla tistri ftit fixlek is-sodda. Isma' ċini nippreparalek il-banju, forsi tipprepari d-doċċa, ma nafx. Ġentili ħafna, Serafina, imma se jkun noħroġ ftit għax għandi żewġ qadijiet oħra x'nagħmel. Jekk jiġi Don Benit, ejlu li hawn. Jekk ma importax, tgħid li ħafna żied. Fl-aħħar minn ġovan, mhux miżżewweġ. Issa Serafina forsi fl-aħħar ġejja xortik. Dak min kien? Antonio. Isma' Don Benit mhux hawn, jiġifieri ma' ħadd. Dan l-imbit speċjali li jixrob Don Benit. Imbit speċjali għal mistieden speċjali. Isma', fittex itlaq il-barra għax asħaq minn raddi ħelaw, minna x'aħseb. Tafx qallek Don Benit. Tiġi xaw meta nkun waħdi. Sejjer. Ara sewwa jgħidu tax. Mara kapaċi titħad bix-xitan. Entom in-nisa mawxar minnkom. Imma Serafina, kemm sandhom ngħidlek, illi meta ma nkunx hawn jien il-ġoban, ma rridux ġodari. Kiċċejtu jien. Ma l-ewwel kiċċejtu l-barra u għatlu li meta ma jkunx hawn int. Ma jersaqx law. Sobo, hekk juridek jien. Kien għadu kif joħroġ Antonio. Antonio milu. Il-mistieden tas-Sur Pippo. Mela wasal dak. Mela ġi, ma kellu joħroġ xi ftit għax kellu xi żewġ qadijiet qal. Taf kemm hu raġel pulit u edukat. Għandu x'jaqsam mal-irġiel ta' dar raħal u ġufni ta'. U fih raġel ta' mhux bħal ġovan. Jaw Serafina, għadu ġdida. Ma nafux, barrani, taġġilx. Isma' kelma qed tajjin, imma sabiħ, ma sax tgħidlu ikraħu. Wasli, biċċa ta' statwa fija daqsiex. Għalu għaxin ma raċċej da, xwaqqas għandi għaxiex naraw. Għadu għal-gazin. Ħadu għal-gazin. Ħadu għandhom Benit. U emsa tibqa sal-festa minn emsa ħoħroġ. U stibna xi ħaġa oħra tax. Ġiex id-discendent ta' danaw Brambotti. U emsa jkun ukoll għandhom Benit. Ġerik mhux xorta. Xemmi toġob li dil-bicċa? Ma nafx xero juda li vvintaw. Għara mill-pjaċir ħin. Mija tista' tgħid li trid, imma meta jkun hawn winzu taqla li xinkwit. Ma, fismi, bħala s-sindku da raħal, ngħidilkom. Baqja moħra s-sakna s-sarraħa ngħidu, l-għar nibdew. Għajżom Don Benit. Jekun ma xokmont, żewġ grokkiet bis-saħħa ta' Waldo Brambotti. Awassa, ekxu, ħararaw l-isbaħu għabra ta' s-sebbaħ il-misraħ ta' raġu. Ekxu. La meta sibtu kemm oħra. X'waħda din? Dak sejbes dak tfal kollha x'waħda din? Isbuħija, ta' vjeru, mhix hawnhekk. Imma dik li toħroġ minn hawn. Tisa joqgħod Tuħu xarik taħi, imma sakemm dak jibqgħu jiena mhux se nġibu hawnhekk tifel. Għara ġibla għax għandi kull ġejjem bil-paroli. Ħadd m'għandu għalfejn jieħu għalih, jekk is-sabiħ ma nistax nagħmlu l-ikraħ. Imma l-ikraħ ma saġġu l-sabiħ ta'. Kif qal is-Sur Pippo, isbuħija dik li toħroġ minn hawn. Kellu bżonn, kulħadd għandu l-qalb tad-def li kellu Brambotti. Kont tafu Mikiel ħin. Issa ikraħu sabiħ, m'hemmx tagħmel, dan huwa l-eroj tar-raħal. Fehmni. Artistikament, mhux ta' settika, ta' fjaddi, ma stajt għaziltuħ 50 sena jisal mill-ligin ta' Għax aħna ornajnija fuq l-unika ritrat li kellna, minja, forsi 50 sena oħra, ikonna monument. Ħafna żar minn dak. Is-Sur Pippo Burroni, sindku tar-raħal. President tal-Kazil Aħmar. Għaxan ikun ġeb il-paroli, u tax kabur rabjat Mikiel. Li kont jitlob Don Benit, bħal kont nagħmel dax.
Se każammu għandu dan għaw t-sur Pippo. Fimni, jena naħseb li għandu xi skop. Dan se jitpoġġa f'nofs il-misraħ. Dina mhux xi oġġett tal-każin tagħna tafx, imma tal-aħħar kollu. Però jien naħseb li l-idea hija tajba. Immorru għalih bil-ġiġbanet u jorox mid-dar tal-ċiprit. Kuna favenz, illi aħna tal-każin liħor maħnis sa nieħdu sew din il-festa. Għalina Brambotti ma jfisser xejn. U bekk sirna ninvestigaw tax, ħalli naraw minnu dan il-bniedem tax. Dan laqqas tajt li kien xi personalità Maltija, biċċa sqalli fas-sur Pippo. Naraw x'għamil għan nistarraħal dan qabel ma tħabbu tippreparaw. Ma nafx għaliex imma qed inxomm xi ħaġa tinti. Forsi jużaw xi kimika biex jippreservaw l-istatwa? Xejn ma qed naraħ xeħta terroj tal-dajn. Som, biex tkun naroj m'għandekx għafet tkun sabiħ, taf, sara fina. Tgħidlix reġi xi ħadd biex jara da. Idħol, Dum Benit, ġiju. idħol Sur Antonio. Dum Benitux, l-arċiplit tar-raħa. Għandi pjaċir, nimmaġna inti il-misiden speċjali, u xek. Bil-bneda. Sara fina għamlimna grok. Naqra bit speċjali, Dum Benit. Danu Eduardo Brambotti. Nago, Eduardo Brambotti. Xidillek, Xeħta ta' Sicilian Makaki kolli. Sicilian makak. Grazzi. Tpejjeb? Kif? Ejva, kultant npejjeb xi sigarru. Mux jeba s-saxħa ta' naf. Għax, t-sasini? Ħafna disgrazzi ġraw kaġun ta' sigaretti. Qed nipprova nimmaġina x'jiġri meta kartel porvli bħal dak jisplodi taħt is-saqaf tad-dar tiegħek. Torin il-kamra kjoġbok. Iva, mela le Sur Antonio. Portli. Xrid tajdi ġovan? Waxina li l-kuxenza ma t-tinix Don Benito, l-wenzu għad morretu bxejn. Fija, kolla sewa laqa. Sirt naf xi ħaġa importanti dwar dan Eduardo Brambotti. Tajdli xi ġej tajdli li dan kartel bil-porblewx. Mux kartel dak, imma fabbrika siħat esplosiv. Ta' minn kien dak is-supposteroj. Sejn, naf mekki. Xalatur mill-gbarnet. Kien jixrob da' sponza u jinnam li zjed minn qattu stejannar. U id-dar fejn hemm il-gazin tal-banda tas-Sur Pippo, Teo kienet, imma mek kienu jsiru l-qazzi gridi biex waqfu l-Partit Komunista. Ha? L-istorja tirrepeti ruħha Dum Benit. Il-ħajja ksejra, ġlid bejn miż-żewġin parti mill-ħajja. Dal-aħħar reġa' kellna xi ngħidu, kemm ilu l-ħolhom dak il-miskut ta' Brambotti, m'għadux li kien. U l-każin kellhom xi inkwiet għax il-festa se jitrasferuha. Smajt jien. U hemm min qed jgħid illi war li ġabru kemm xa flus mill-lotterija mhux sa titla'. Il-lotterija ħatitla, il-festa se jitrasferixxu. Premju bħal dak minn fejn ġabruh. Ħanejdlek insibx nagħmel bijhom jien 10,000 lira. Ara x'tix tfaqqalna kieku Serafina, Inti xi dejt tal-meta? Spiċċa kollox. Sartu jien, dak qatt ma jasal biex jiżżewweġ. Mhux hu, ma jien. Sirt inħobb minn xi ħadd ieħor. Ħadd grazzja ma dak li ġie minn barra. Jidher li hu raġel serju, bil-għaqal, hekk, pulit, edukat. Imma dak ma taf xejn fuq, ma tafx hekk hux ġuvni jew miżżewweġ. Ġuvni. Ma ma nafx, konna nitkellmu jien u hu u provajt nitfallu kelma u qalli lin-nisa jaħrabu. Tgħid, Jiena forsi kieku xi ħadd iżerżaq li kelma. għax ma tgħidx li hija Benit.
U le nisti minn Dumbenit jingħad forsi tkellmu ftit intu. Ngħidlek li ġejni inkwidanċ. Tu mhux għalik, naf li tziju ta' martek. Imma l-poter ta' nagħmlu rasu. Għax usinku jaħseb li jista' jagħmel li jrid u ma jimportax minn ħadd. Biex ngħidlek, tal-aħħar dejjem biġliet u ġiżella. Illina ngħidilha tindaħx li ma jsaqx tidħolx bejn basla u xira. U Dumbenit ma setax jagħmel żball akbar milli jagħmel. Ħalla l-Pippo jerġa' jdaħlu biex kora. Qatt ma jtallem l-iżbalji tiegħu. Mhux ammissjoni kien. U hemm jerġa' jmur. Imma d-darba mhux fuq talba tiegħu. Rajt li Serafina. Ħarġet dawra bit-tifel tiegħi. Mara tajba Serafina. Ħafna. U tieħu ħsieri. Rajt li Dumbenit ukoll imma mid-dera kien aljenat. Sellimtlu, ma ndonax bija. Meta jkun inkwitat hekk jiġrilu. Allura ħarix tiddur dawra? Ħadd nagħmel passej fil-għodu kmieni fil-kampanja. Għandkom 4 veduti sbieħ, imma l-post ma nafux. Kieku nsib li xi ħadd idawwarni ftit. Issa kif tiġi Serafina, ngħidu lilha pjaċir tieħu. Jiena kieku iktar nippreferi ma' xi ħadd bħal Anġlu Sagristan. Ma dak miżżewweġ. Daqshekk. U nkun imħabbat u kif jispiċċa mix-xogħol ikun irid imur id-dar għax għandu mara u għandu żewġ titfal. Ma jdejqonix, jiġi bil-mara u t-tfal. Jiena mhux għal xi ħaġa, ma nippreferi jekk imur passiġġjata mmur ma' Anġlu milli ma' Serafina. Kieku iżjed ideali Dumbenit, imma dak ma jsibx jien. Dejjem nivvintaw b'din-inkwiet dar raħad, dak li mesna ngħidu. L-inkwiet mhux aħna nivvintaw, tan-naħa l-oħra jaqalaw. Huma jħorġu xnijat u ċ-ċwieċ jemnuhom. Allura jien ġewġ. Jekk temmen lilhom ċuxu noqsu kol. Ma nagħdu ngħidu mhux. X'hom biex jgħidu li kien xellerat, sakranazz, komunist, minn kollox qed jgħidu. Għandhom raġun, no? Insa taqbel magħhom ukoll? U lex naqbel magħhom. Dik kollera. Dak ma skopraw huma kienu jgħidu laqgħa dis mhix fl-art. Imma ma skopri ħessor Pippo. Xitan. U oħra tafx, dan mhux Malti, biċċa sħalli. Allura kif qed tgħid int? Is-sur Pippo nkeċċhom il-każin ukoll. Jien semmejt is-sur Pippo. Għax is-sur Pippo mwilet għalija. Għall-informazzjoni tagħhom, is-sur Pippo twilet Malta. Missieri misqallija. X'kontu qed tgħidu fuqi? Għax salvu qed jaqbel ma tan-naħa l-oħra wkoll qed jgħidu li l-monument ta' Brambotti ma nagħmlux fil-pjazza. Jien meċċek, dan naħseb daħlek fil-mod. Għamilu botta. Tijom xie xorbu wkoll. Il-monument hemm jitpoġġa. U minn ma jogħġbux jgħaddi metri oħra. Eklu Marti. Proset, hekk ikunu l-irġiel. Tijom. Fimtek, Ġiżella, ma jeħtieġ tifhem illi jiena hija ħasra. Tkomplix. Kull ma rrid nisma' kelma waħda. Għajtiva u dik il-mara tkun tiegħek. Skużawni bħal fuq kontax. Il-bit kien imbexxa. ċempiltilkom, imma naħseb li ma smajtunix bħal diħed. Ma jimportax, għaddi għaddi. Dumbenit mhux hawn. Mela, fil-każ nerġa' ngħaddi mument ieħor. Xraqlek tax? X'ixraqlek? Qed tifhem. M'għandek xi tgħid dal-għodu Ġovan. Ħafna paroli, tixwieġu kideb. Ġer. Tela del-lotterija. Basta ta' paroli għalu oħrajn li mis-se titla.
Xaħat minna ħallu t-sessin senju. U seħu premju sorpriza. Mela x'numru tela? Tela l-wieħed, 2, 3, 4, le 5. Serje B. Kieku għat nirbaħ xi ħaġa. Mela x'numru kellek? Ma nħobbx nilgħab. Il-biljat rebbieħ u wieħed mill-mazzi li kelli jien. Tiegħi mużgur, ma sħiħ kelli u ma telax wieħed minn tiegħi. Bilax qajna 10,000 lira. Olma sabiħa kieku, ħallin qasbaqataw fil-raħal. Aqqu rebaħ xaħat minn tanna ħal-oħra. Issa, jew Giovanni, inkella Wenzu u Netta. Fejta. Wenzu ħaxi biljetti minn għandi u ħawieħed għal Giovanni. U mill-mazz li kelli jien. Tista' tgħidli kemm sedduti fihom dawk il-biljetti, x'qed tistenna li jinbidel in-numru? Tista' tibqa' sejjer sal-ġudizzju universali għax il-1 3 5 mhux għandek qiegħed. Imma wrid ikun. Isma' x'numri kellek? Ħallini tafx, ħallini Wenz, għax ma nistax niftakar fejn għamiltu. Isma', ma għax messejtom li jentux. Jien, inta fej poġġejtu. X'imkien għawli dikun, ma nistax niftakar fejn. Il-numru li tela tiegħi. Għana sewa jgħidu ta' li iktar ma jkollok aktar idik ix-xitan. Isma' x'vin, jekk irbaħtom jien, miegħi sagawdu tafx, sa naħokkom l-Amerika. Mela fitxu sew jien. Ommi, nem isek bajra għadda fittex int. Tajjisek minnu Serafina. Meta tħu biex tmur miegħu passiġġata fil-kampanja ta' x'qalli? Għalli jipreferu jmur ma' Anġlu Sagristan. X'inhu? U l-ideali jkun hija Benit. Qalbi ħebritni li hemm xi ħaġa stramba fih. M'hemmx tagħmel. Kollha nitqanna b'Ġovan. Fil-parir tiegħi Serafina. Titqanna b'ħadd. Diġà mixew f'darba inti u hija refak minn xarek meta ġablek l-annullament. Isma' minni. Ibqa' xebba u l-irġiel m'għandekx xi tridhom ma' xar minnhom dawk. Kemm jiena xortija ħażina. Tieħux għalik Ġisella, ma xi kultant nħossni ngħidha għalik. M'għandekx għalfejn Serafina tgħidha lija. Għax biex tkun taf, m'għaddumx ma tisma' li sseparajna. Ajma dun Benit. Ajma qalbi jirġa. Xirja ġrejt bil-kunvent law, għallu minn rebaħa. Il-lotterija f'Ġebran Botti, ma għallulek xi telat. La. Kont insejt jien. Insomma, jina ma tantx lemmen fil-lotterija, tgħidlix li ġejt hawnhekk blani, spiċċaj li telat lotterija da. Għala. Strejna. Ħanamlek tazzan bizzor. Msennija, kif għatlek, ma tantx lemmen fil-lotteriji, u mbagħad jorganizzawa tal-Kazin l-Aħmar. Dejjem ma jarfu Alla jbierek. Jien ngħidlek jidaw, ma jtellaw xejn. Ajma, Alla ruħ xaġ kelli. Isma', jien mhux biex ngħidak li telat taġejt. Hawn nara. Għal wieħed mhux tiegħi dun Benit. Tgħix kemm għamilt proġetti għal dawk it-tfal ħasra. X'tomlu telanna? 1235. X'għatri għal-numru? 1235. Xobda kitterja sejk saħlib. Bil-istumpu tiegħi ma għandi għattiċċej. Sef għandi xaħat ta' deni u koll, aħjar ċempiljat ta' dik. Għallu ma qassabuħ il-biljet l-bieħ. Kif tridhom isibuħ mezz. Nellib dak il-biljet tiegħi kien x'imkien hawn irid ikun. Terġax tibda ta' terġax tibda, għallibna d-dar kollu m'hemmx iktar fejn qalbhom milli pjaċir terġax tibda. Wa li titlef 10,000 lira hekk mhix ċajta. U għana ma nkunx naf niċċajta li xaħat minnkom magħhom dax. Isma' s-sekret ta' ġobata. Mara l-inna għal ta' simta ġaħalli jew.
Melintek, da xtaq daqqa wahda, għal ħars ma kellix qalbi soda. Xtaq daqqa wahda. Għala xejn, għaddili, naħseb nizlik li xi depressjoni, suħar dak kollox. U li bil-qatali tajt tal-lajti li mola smewit. Għala, tiġi nċemper il-lanġlu u jġi għasisa l-konvent, trid? U le ċemper xej il-lanġlu, laqwa li jinta għaddilek dun belit. Ibi, issa għaddili, soda għaddili. Dwar dik l-istattu ta' San Andrea, tuħx tinkurita. ħanamlu ġdida. Ejwa, sabu minn tajjara? Le, ma sabux, ma kodib nitkellem ma' Sur Pippo u għalli ħalata kollha minn butu. Ejwa, nikżitu l-kuxjenza fl-axħar, kmieni u koll. Sewa għal minn fil-qed tajjarna ħallelin. Għara, so, fuq paċenzja, erġa' konfermali il-numru illi tela. Rammelta ħudun benit. Xinu? 1235. Għala kux naqsu. Xinkwit!